Wara deċiżjoni unanima tal-Kunsill Lokali tal-Mosta li jiġu rilokati għatta siġar tal-Fikus mill-Pjazza tal-Mosta brabta mal-proġett ta' riġenerazzjoni, is-Sindku tal-Mosta Chris Grech sostna li dawn se jibqgħu f'posthom u mhux se jiċċaqilqu għal post ieħor fl-istess lokali. Qal li dan qed jagħmlu wara li l-Kunsill sema lin-nies biex is-siġar li hemm se jkunu inkorporati fil-proġett ta' tisbieħ li qed isir fil-pjazza flok jitħawlu oħrajn differenti. Il-bieraħ fil-għaxija l-Prim Ministru Robert Abela ukoll appella biex il-Kunsill li ħa deċiżjoni unanima dwar 12 siġra għandu jikkomunika aħjar mal-pubbliku u jerġa' jisma' lin-nies u jekk hemm bżonn jirrikunsidra d-deċiżjoni. Dr. Abela saħaq li m'għandu l-ebda dubju mir-rieda tajba tal-membri fil-Kunsill Lokali tal-Mosta. Dalgħodu wkoll il-Prim Ministru ħabbar li kien iltaqgħu iddiskuta fost oħrajn mas-Sindku tal-Mosta Chris Grech u Andre Kallus mill-Moviment Graffiti dwar il-kwistjoni tas-siġar fil-Mosta. Il-Prim Ministru ħabbar dan f'post fuq il-medja soċjali fejn tenna li m'għandu l-ebda dubju mir-rieda tas-Sindku u ta' sħabu l-Kunsillieri biex iwettqu l-aqwa proġetti għal-Mostin. Fl-istess waqt qal li l-laqgħa tiegħu ma' Andre Kallus kienet waħda pożittiva fejn iddiskutew diversi temi u tem jgħid li hu se jibqa' jemmen fid-dialogu man-nies. Minkejja dawn id-deċiżjonijiet fejn anke l-Moviment Graffiti deskrivihom bħala rebħa kbira l-komunità, l-erba' filgħaxija saret protesta oħra quddiem il-Kunsill Lokali tal-Mosta.